Inselmu lil daw kollha illi jinsabu maqudin magħna għal din ix-xandira diretta mill-Katedral ta' Għawdex fejn fuq il-mezzi soċjali tad-djoċesi tagħna serin inwasslulkom il-ftuħ tas-sena tal-Ġublew tat-Tama fid-djoċesi ta' Għawdex. Il-Papa Franġisku lejlet il-miliet fl-24 ta' Diċembru li għadda fis-7 ta' filgħaxija fetaħ il-bieb imqaddes tal-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan. Kif hu stess wera x-xewqa fil-bulla li bija nieda il-Ġublew tat-Tama, spess non confundit, bulla li huwa iffirma f'Mejju tas-sena illi qiegħda tintemm bil-mod il-mod, f'kull djoċesi madwar id-dinja jinfetaħ dan il-Ġublew il-ħadd ta' wara, jiġifieri propju llum 29 ta' Diċembru, festa tal-familja mqazza ta' Ġesu, Marija u Ġuseppi. Hekk madwar id-dinja kollha f'din il-ġurnata l-isfijiet lokali, l-isfijiet djoċesani bħalma għamel il-Papa fil-lejl qaddis tal-miliet qegħdin jiftħu il-Ġublew, qed jinawguraw il-Ġublew b'mod solenni fid-djoċesijiet lokali tagħhom. Hekk qed jiġri fl-Arċidjoċesi ta' Malta, funzjoni li bdiet ftit tal-ħin ilu u hekk ukoll issa minn hawn ftit tal-mumenti oħra fid-djoċesi ta' Għawdex. Hija ċelebrazzjoni għal kollox partikolari illi ma tibdiex mill-ewwel bil-quddiesa fil-Knisja Katedrali, is-sede tal-Isqof fid-djoċesi tiegħu, f'dan il-każ il-Katedral tal-Assunta hawnhekk fil-Belt Victoria. Ma tibda bil-liturġija tal-kollezzjo kif tissejjaħ f'post il-barra mill-Knisja Katedrali fejn minn hemmhekk wara ir-riti ta' dħul isir pellegrinaġġ xkejken lejn il-Knisja Katedrali. Għal dan il-każ ta' Għawdex intgħażlet il-Knisja ċkejkna ta' Santa Barbara jew kappella tista' sejħilha hekk ftit biss il-bogħod mill-Katedral fl-istess ħitan taċ-Ċittadella fejn bħalissa diġà il-miġema tinsab miġbura biex minn hawn ftit tal-minuti oħra l-Isqof flimkien mas-saċerdoti u l-poplu ta' Alla jiftaħ din iċ-ċelebrazzjoni illi wara dan il-mument tal-bidu li jikkonsisti f'eżortazzjoni min-naħa tal-Isqof, qari ta' silta mill-kelma ta' Alla, kif ukoll se nisimgħu siltiet mill-bolla tal-indizzjoni tal-Ġublew, spess non confundit, it-tama ma tqarraqx, jibda pellegrinaġġ illi jgħaddi minn taħt il-mina l-qadima, il-mina oriġinali fil-fatt tal-daħla taċ-Ċittadella u jidħol fil-pjazza tal-Katedral, jitlaq it-taraċ tal-Knisja Katedrali fejn jinfetaħ il-bieb b'mod ċerimonjali, mhux għax dan huwa wieħed mill-bibien imqazza tal-Ġublew. Infakkar illi fil-każ ta' dan il-Ġublew ordinarju, il-Papa ordna li jkunu l-erba' bibien tal-Bażilċi Maġġuri ta' Ruma biss illi jitqiesu bħala Porte Sante jew Porta Santa għal wieħed minnhom. Waqt illi huwa stess ftit tal-jemilu fetaħ ukoll simbolikament Porta Santa oħra fil-ħabs ta' Rebibbia f'Ruma. Mentri fil-knejjes u fil-katedrali anzi ta' madwar id-dinja jinfetaħ il-Ġublew solennament illum imma mingħajr il-ftuħ ta' bieb imqaddes. Imbagħad iċ-ċelebrazzjoni allura tkompli b'dan il-pellegrinaġġ qasir lejn il-Knisja u l-kant tal-litanija tal-qaddisin u mbagħad tibda l-quddiesa bl-innu tal-Ġublew, innu li għandna wkoll f'verżjoni Maltija u li se nisimgħu mill-ġdid illum ukoll jitkanta mill-kor illi sejjer janima ċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Il-kor tal-Katedral ta' Għawdex, Kappelle Sankte Marija Assunte, taħt id-direzzjoni ta' Mettju Sultana, direttur tiegħu, illi sejjer jesegwixxi għal din l-okkażjoni il-qudisa bil-Malti għal kor u assembleja, erba' vuċijiet u assembleja li hija kompożizzjoni tal-istess direttur tal-kor Mettju Sultana. Iċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-ftuħ solenni tas-sena tal-Ġublew illi ssir bil-quddiesa li se jippresidi l-Isqof fil-Knisja Katedrali
issir darba fil-katedral madankollu fi dioċesi jeżisti wkoll jekk jeżisti wkoll konkatedral l-isqof jista' jiddelega lil xi ħadd biex jippresjedi hemmhekk minn floku. Però nafu li fil-każ ta' Malta dan qed isir fil-katedral tal-Imdina mill-Arċisqof innifsu, fil-każ ta' Għawdex mill-Isqof Anton Tewma. Kif jispeċifika iċ-ċerimonjal tal-isfijiet, il-qudiesa hija meqjusa bħala waħda stazzjonali. Il-fidili illi huma mġbura ma' ġenb il-Knisja ċkejkna ta' Santa Barbara sejrin jimxu flimkien mas saċerdoti u jidħlu fil-katedral fejn imbagħad tkompli l-qudiesa kif semmejna. Il-pellegrinaġġ għandu sinifikat importanti f'kull ġublew, anki dan il-pellegrinaġġ kejken li ħajsir minn hawn ftit tal-momenti oħra. Għaliex huwa sinjal tal-mixja ta' tama tal-poplu pellegrin wara s-salib ta' Kristu, kif jidher ukoll fil-logo tal-ġublew illi intażel għal din is-sena imqazza. Il-kor qed nisimgħu diġà beda l-innu tal-bidu kemm hija għażiża id-dar tiegħek. Il-purċissjoni li tidħol fil-kappella ta' Santa Barbara minn fejn se tibda din iċ-ċelebrazzjoni. Membri ta' ordnijiet reliġjużi, patrijiet u aħwa Franġiskani minuri. Il-mazza tal-kapitlu katedrali li jieħu sehem naturalment din iċ-ċelebrazzjoni fil-katedral tal-Isqof, katedral tal-Assunta, u il-purċissjoni tas-saċerdoti konċelebranti f'din il-qudiesa tal-lejla tal-ftuħ solenni tal-ġublew tat-tama fid-dioċesi ta' Għawdex. Qegħdin nwaslulkom filmati live kif qed taraw minn fuq il-post minn waħda mit-toroq li serpu madwar il-katedral tal-Assunta propju fiċ-ċittadella ta' Għawdex fejn ftit pass il-bogħod tinsab il-kappella ta' Santa Barbara minn fejn sejra tibda iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Naturalment, wieħed japprezza wkoll li dawn huma dinja xandira live li bija qed naħdmu wkoll barra mill-Knisja Katedrali għalhekk anki jista' jkun hemm diffikultajiet tekniċi biex inżommukom ukoll aġġornati b'dak li qed jiġri fuq barra, però dawk il-filmati li għadkom kemm rajtu qegħdin iwaslulkom il-purċissjoni tal-bidu. Purċissjoni lejn il-kappella ta' Santa Barbara li issa qed taraw qudiemkom Monsinjur Isqof imdawwar bis-saċerdoti illi wara l-kant ta' dan l-innu tal-bidu kemm hija għażiża id-dar tiegħek sejjer isellem il-miġema u imbagħad nassistu għal mument ta' talb meħud mis-Salm 32 ruħna tixxenna għal mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. L-eżortazzjoni li jagħmel l-Isqof dritt wara tfisser fiha l-iskop ta' dan il-ġublew li sejjaħ il-Papa Franġisku, il-ġublew ordinarju tat-tama 2025. F'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tat-tama li fil-verb tiegħu magħmul bniedem jimlina b'kulena u sliem fil-fidi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ikun magħkom il-koll. Ngħidu flimkien imbierek il-mulej it-tama tagħna. Ruħna tixxenna għall-mulej
u l-għajnuna u t-tarka tagħna flimkien. Is-Salm 32 ikompli jfaħħar lill-Alla u jgħidlu fik tinsab lejna ta' qalbna, fl-isem qaddis tiegħek it-tama tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. U dritt wara dawk il-talbiet osra meħuda mis-Salm 32 l-isqof qed jagħmel eżortazzjoni fejn ifakkar kif il-misteru tal-inkarnazzjoni tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu imħares fil-komunjoni ta' mħabba tal-familja mqazza ta' Nazaret jimlina bilena u b'tama żgura. Fil-waqt li niċċelebraw l-imħabba tal-missier li ntweretilna meta ibnu sar bniedem bħalna u fis-sinjal tas-salib ankra tas-salvazzjoni niftu l-ennità kbira is-sena tal-ġublew għall-Knisja tagħna f'Għawdex. Dan ir-ritu għall-bidu ta' esperjenza għanja ta' grazzja u ta' ħnina. Dejjem lesti biex inwieġbu lil kull min jistaqsina dwar ir-raġuni tat-tama li tinsab fina, l-aktar f'dan iż-żmien ta' gwerer u diżordni. Kristu, is-sliem u t-tama tagħna jissieħeb magħna f'dan il-vjaġġ, f'din is-sena ta' grazzja u ta' faraġġ. L-Ispirtu Santu li llum jibda fina u magħna din il-ħidma iwassala sa tmiem meta sseħħ għal kollox fil-jum ta' Kristu Ġesu. Issa se nisimgħu il-qari ta' silta mill-Evanġelju skont San Ġwan wara din it-talba. Bidu u tmiem ta' kollox. Il-bidu dan il-pellegrinaġġ li se nimxu wara s-salib glorjuż ta' ibnek, żmien ta' grazzja, dew il-ġrieħi tal-qlub maqsuma, ħoll il-ktajjen li jżommuna l-sira ta' drub u ħabsejn tal-mibeda u għati lill-poplu tiegħek il-ferħ tal-Ispirtu biex il-koll nimxu b'tama mġedda lejn ix-xewqa ta' qalbna, ibnek u sidna Ġesu Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Wara dik l-eżortazzjoni mill-isqof u anki t-talba li għadu kemm għamel, kif semmejt issa se nisimgħu silta mill-Evanġelju skont San Ġwan, kapitlu 14, versi 1 sa 7. Ġesu u l-weda li għamel l-apostli qabel it-tluq tiegħu minn din l-art. Weda illi timla lilna l-koll bit-tama. Dan is-suġġett, din it-tema magħżula mill-Papa Franġisku għal dan il-ġublew ordinarju tal-2025. Għalhekk nisimgħu din is-silta tiġi xandra. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwad, emmnu f'Alla u emmnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post, nerġa' niġi biex naħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għal post fejn sejjer ta' fuqha. Tumas qallu: mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer. Kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux biha. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi, diġà rajtuh. Il-kelma tal-mulej. Ser nisimgħu issa xi siltiet mill-bolla tal-Papa Franġisku li bija nieda s-sena tal-ġublew.
Il-bolla ġib l-isem spess non confundit li tfisser it-tama ma tqarrax. Mill-bolla tal-indizzjoni tal-ġublew ordinarju 2025. Spess non confundit. It-tama ma tqarrax. Fisem it-tama l-Apostlu Pawlu jimla bil-kuraġġ lill-komunità Nisranija ta' Ruma. It-tama jew ukoll il-messaġġ ewlieni tal-ġublew li jmiss illi skont tradizzjoni antika il-Papa kull 25 sena. Ġuni f'moħħi il-pellegrini tat-tama kollha li ser jiġu Ruma biex jgħixu mqazza u dawk li għalkemm ma jistgħux jiġu belt tal-Apostli Pietru u Pawlu ser jiċċelebrawh fil-knies partikolari. Għal kulħadd ħajkun dan mument ta' laqa ħajja u personali mal-Mulej Ġesu, bieb tas-salvazzjoni. Miegħu illi l-Knisja għandha l-missjoni li xxandar dejjem kullimkien u lil kulħadd bħala tama tagħna. Kulħadd jittama. Fil-qalb ta' kull persuna hemm it-tama bħala xewqa u stennija ta' ġid. Imqar jekk ma nafux għada se jġib miegħu. Minkejja dan l-imprevedibilità tal-futur tqanqal sentimenti xi drabi kontra xulxejn. Mill-fiduċja għall-biża', mis-serenità għall-iskumdità, miċ-ċertezza għad-dubju. Ta' spiss niltaqgħu ma' persuni qalbhom maqtuwa illi jħarsu lejn il-ġejjieni b'xettiċiżmu u pessimizmu bħalli kieku xejn ma jista' joffrilhom il-ferħ. Jalla il-ġublew ikun għal kulħadd okkażjoni li terġa' tqanqal fina it-tama. It-tama titwielet mill-imħabba u qalb ta' Ġesu minfuda fuq is-salib. Jekk meta konna ħadna dewwa ta' Alla, ħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm aktar issa illi aħna ħbieb miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. U l-ħajja tiegħu tidher fil-ħajja tal-fidi tagħna li tibda bil-magħmudija, tikber fid-doċilità għall-grazzja ta' Alla u għalhekk hija animata mit-tama dejjem imġedda u msaħħa bil-azzjoni tal-Ispiritu Santu b'mod illi ma tiġġarrafx. Fil-fatt huwa l-Ispiritu Santu u l-preżenza dejjema tiegħu fil-mixja tal-Knisja illi jsawwa fuq dawk li jemmnu id-dawl tat-tama. Huwa jżomma mkebsa bħal mużbieħ li qatt ma jintefa' biex twieżen u tħeġġeġ il-ħajja tagħna. Fil-verità, it-tama nisranija ma tilludix u ma tiddeludix għax hija mibnija fuq iċ-ċertezza illi xejn u ħadd ma jista' qatt jifridna mill-imħabba ta' Alla. Barra li niksbu t-tama fil-grazzja ta' Alla, aħna msejħin Hemmhekk kellna interruzzjoni ċkejkna dik ix-xandira ma nkomplu nisimgħu dawn is-siltiet li qed jinqraw mill-bolla tal-indizzjoni tal-ġublew ordinarju, spess non confundit. Bolla li fija il-Papa jagħti ir-raġuni, il-motivazzjoni għalfejn sejjaħ dan il-ġublew. U jgħidilna ċarutont li din it-tama titwilet mill-imħabba u tissejjes fuq l-imħabba illi tgelgel mill-qalb ta' Ġesu minfuda fuq is-salib. L-Ispirtu Santu għal preżenza dejjema fil-mixja tal-Knisja li jsawwab fija kontinwament id-dawl tat-tama. Inħallu minn issa t-tama tiġbidna lejja
tagħna ntakkar lil dawk kollha li jixtiequha. Nistgħulhom bil-ħajja tagħna. It-tama fil-mulej. Żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Ħatimla l-qawwa tat-tama il-preżenza. Fl-istennija fid-diċjuża tal-miġjam tas Luis Bajada mill-parroċċja tax-Xara hemmhekk ralna siltiet prattikament il-paragrafi tal-introduzzjoni u l-eluq ta' din il-bolla spess non confundit. It-tama ma tqarraqx. Naturalment li semmeħut mill-littra ta' San Pawlu Romani, kapitlu 5, vers 5. Nimxu sem Kristu it-triq. L-Isqof Anton issa qed jagħmel l-istedina lil komunità djoċesana preżenti madwar u hemmhekk fil-kappella ta' Santa Barbara u fuq in-naħa ta' barra sabiex wara dik iċ-ċelebrazzjoni tal-ftuħ Il-verità li teħnisna. jimxu f'pellegrinaġġ wara is-salib ta' Kristu. Fil-fatt prominenti f'dan il-pellegrinaġġ li issa sejjer jitlaq propju minn quddiem il-kappella ta' Santa Barbara lejn il-Knisja Katedrali hija ix-xbija ta' Ġesu Kurċifiss illi l-Isqof iġor fideħ u kulħadd jimxi warajja. Aħna knisja pellegrina illi timxi wara Ġesu imsallab u l-għajn u r-raġuni tat-tama tagħna. U fil-fatt differenza minn kif is-soltu jkunu il-proċessjonijiet fejn l-Isqof jimxi fl-aħħar u qablu jimxu s-saċerdoti, s-seminaristi, l-kleru, l-abbatini. Din id-darba huwa l-Isqof li jimxi l-ewwel għaliex mixi fideħ Kristu Kurċifiss. U hekk il-poplu kollu ta' Alla jimxi wara Ġesu Kurċifiss. Matul dan il-pellegrinaġġ qasir titkanta il-litanija tal-qaddisin. Il-Knisja ssejjaħ lil ħutna li diġà jinsabu jikkontemplaw il-wiċċ li huwa ir-raġuni tal-ferħ u t-tama tagħna fis-sema li huwa Ġesu Kristu u huma jenuna f'din il-mixja tagħna fuq din l-art. Huma wkoll jagħtuna raġuni għalfejn għandna nittamaw. Għalhekk insegwu u nitolbu flimkien mal-meġema preżenti fiċ-ċittadella ta' Għawdex f'dan il-pellegrinaġġ qasir il-litanija tal-qaddisin. Bħalissa dan il-pellegrinaġġ għadu kemm għadda bil-mod minn taħt id-daħla oriġinali taċ-ċittadella ta' Għawdex, il-mina il-qadima kif nafuha aħna. U bil-mod jgħaddi issa minn taħt il-mina l-ġdida, l-arkata prinċipali llum il-ġurnata, id-daħla illi kienet infetħet fis-swar taċ-ċittadella lura fil-ħamsinijiet sabiex minna jistgħu jgħaddu l-proċessjonijiet prinċipali li joħorġu mill-Knisja Katedrali. U issa s-salib ta' Kristu fidejn l-Isqof jimxi bil-mod lejn il-Knisja Katedrali fejn tkompli dal-waqt il-qudiesa tal-ftuħ solenni tal-ġublew tat-tama fid-djoċesi ta' Għawdex. Xin jasal fil-Bipewlini l-Isqof se jolli s-salib waqt li ħares lejn il-ġema jistieden lill-poplu biex iqimu l-salib bl-istess akklamazzjoni li ssir fil-liturġija ta' nhar il-ġimgħa l-kbira. Jiġifieri għoda ħelwa li fuqha ġimdender is-Salvatur tad-dinja. Salib, sinjal ta' mħabba. Tama waħdanija. Inti t-tama tagħna qatt ma nitfixklu għal dejjem. Hekk se twieġeb il-miġema għall-akklamazzjoni tal-Isqof. Ekku se nisimgħu dal-waqt din l-akklamazzjoni
illi se jagħmel l-isqof fil-bieb tal-Knisja Katedrali. U sadattant il-meġema illi tibqa' fil-pjazza tal-katedral sabiex tqim lil Ġesu Kurċifiss u tidħol warajh fil-Knisja Katedrali. Wara l-isqof nimxi l-ktib tal-Vanġelu, il-kelma tat-tama tagħna. Jisnani tolbuk mulej. Min kohol tlubu. Jisnani tolbuk mulej. Min mewta dejjem. Jisnani tolbuk mulej. Bl-inkarnazzjoni tiegħek. Jisnani tolbuk mulej. Bil-mewt bil-qawmin tiegħek. Jisnani tolbuk mulej. Il-miġja tal-Ispirtu Santu. Jisnani tolbuk mulej. Nidin Jisnani tolbuk mulej. Mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisa. Jisnani tolbuk mulej. Zom il-Papa u l-Odmiet kollha tal-Knisja fir-rabta ma'azza tiegħek. Jisnani tolbuk mulej. Atina spirtu ta' mħabba lejn ħutna. Jisnani tolbuk mulej. Ati paċi ftehim tassew lill-popli kollha. Jisnani tolbuk mulej. Ati s-saħħa lill-morda. Jisnani tolbuk mulej. U rinniena ma' minijiet fl-agonija. Jisnani tolbuk mulej. U rinniena ma' kull minu inġara. Jisnani tolbuk mulej. Għawina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Jisnani tolbuk mulej. Ġesu ibn Alla l-ħaj. Jisnani tolbuk mulej. Kristus maħana. Kristus maħana. Kristu l-qattal-kahana. Kristu l-qattal-kahana. Wara dawk li aħħar invokazzjonijiet tal-litanija tal-qaddisin, issa is-sejħa tal-isqof biex nagħtu qima lil Ġesu Kurċifiss. Salib ta' Kristu, tama waħdanija. Inti tama tagħna qatt ma nitfixklu għal dejjem. Slim salib ta' Kristu, tama waħdanija. Il-proċessjoni jew aħjar pellegrinaġġ li sar mill-Knisja ta' Santa Barbara għall Knisja Katedrali issa jidħol fl-istess Knisja Katedrali sabiex tibda l-liturġija tal-Qudiesa tal-ftuħ solenni tal-Ġublew tat-Tama. Il-kor taħt id-direzzjoni ta' Metju Sultana se jirrikanta l-innu tal-Ġublew ta' tamietna int ħuġġiġa vera, innu li nkiteb bit-Taljan minn professur Pierangelo Sequeri, mużika ta' Surmast Francesco Meneghello. Il-test inqaleb għal Malti minn Francesco Pio Attart u ġi kantata l-ewwel darba anki jinsab fuq video fuq YouTube mill-kor ta' Djoċesi ta' Għawdex, lejla qed jitkanta mill-kor il-Kappella Sancta Maria Assunte sabiex bekk tingħata bidu din iċ-ċelebrazzjoni fil-Knisja Katedrali.
tamitna int ħoġġiġa vera, bil-kant tagħna ġieħ u imantuk. Nifsek frisk jimlina bħajja ġdida, fik nafdaw, fit-triq gwida nżommuk. Dan huwa ir-ritornell ta' l-innu tal-ġublew tat-tama li qed jitkanta bħalissa. L-isqof jinsab ma' ġemp il-fonti tal-Mamudija, l-għajn tal-ħajja nisranija tagħna, minn fejn wara talba qasira se jraxxax fuq il-poplu miġbur hawnhekk l-ilma Fil-Mamudija tagħna inżeret fina ż-żerrija tat-tama. Permezz ta' traxxix bl-ilma tal-Mamudija, nitolbu li Alla jġeddet fina din il-grazzja, isaffina minn dnubietna u jħejjina għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa. L-aħweżies, nerfgħu qlubna lejn il-mulej Alla tagħna biex ibirek dan l-ilma ħolqien tiegħu u li se nroxxu fuqna b'tifkira tal-Mamudija tagħna. Il-mulej jġeddilna l-ispirtu u r-ruħ tagħna. Mulej Alla li tista' kollox, għajn u bidu ta' kull ħajja, birek dan l-ilma li bih sejrin nroxxu fuqna, aħna u nafdaw fil-ħnina tiegħek li taħfrilna dnubietna. Tħarisna minn kull mart u mit-tnassis tal-ħażin u tagħtina l-grazzja tal-ħarsien tiegħek. Fil-ħnina tiegħek mulej għatina l-għajn tal-ilma li tnixxi sal-ħajja ta' dejjem biex meħlusin minn kull tiġrib tar-ruħ u tal-ġisem nistgħu niġu għandek b'qalb safja bi Kristu Sidna. Amen. Wara illi l-isqof b'dik it-talba sabiħa birek l-ilma fil-fonti tal-Mamudija, il-fonti li minnu jitwildu u li jitġodda għal-fidi, ma ġembu kol il-blandun, sinjal ta' Kristu li huwa d-dawl u t-tama tagħna, issa huwa jraxxax minn dan l-ilma l-ewwel fuq il-konċelebranti preżenti fuq il-Presbiterju, imbagħad fuq il-poplu kollu ta' Alla. L-isqof fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni fakkarna illi Alla tat-tama li fil-verb tiegħu magħmul bniedem jimlina b'kull qena u sliem fil-fidi, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jinsab magħna l-koll. U l-Ispirtu Santu jimla l-qlub tal-fidili tiegħu għaliex l-Ispirtu huwa għajn ta' ħajja. L-ilma tal-Mamudija ifakkarna li aħna l-koll mimlijin bil-qawwa ta' dan l-Ispirtu. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla tkompli bil-liturġija illi l-Knisja tiċċelebra llum il-ħadd fuq il-miliet, festa tal-familja mqazza ta' Ġesu, Marija u Giuseppi. Ninsabu fl-ottava ta' din il-festa tat-twelid ta' Sididna Ġesu Kristu. Il-Knisja tifraħ bil-ferħ tat-twelid tas-Salvatur tagħha. Alla li jista' kollox, isaffina minn dnubietna u b'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa jagħtina li nieħdu sehem fil-mejda tas-saltna tiegħu. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet.
nitolbu. U Alla, inti tajtna eżempji mill-isbaħ fil-familja mqazza. Għamel li nsiru nixbħuha fil-virtujiet tal-ħajja tad-dar u fir-rabta tagħha ta' mħabba. Ħaniġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-liturġija tal-qari magħżula llum kif diġà aċċennajna hija dik propja tal-ġurnata, il-ħadd tal-familja mqazza. Għalhekk nisimgħu l-ewwel qari li b'xi mod iħabbar il-Vanġelu l-għażla ta' Samwel biex propju ikun il-profeta tal-mulej. F'dak iż-żmien Anna tqalet u meta wasal żmienha wildet iben u semmitu Samwel. Għaliex kif qalet hi tlabtu lil-mulej. Elkana bil-familja kollha tala joffri sagrifiċċju ta' kull sena lil-mulej u jtemm il-wiegħda tiegħu. Imma Anna ma teletx għaliex qalet lil żewġha meta nkun ftamt it-tifel imbagħad nieħdu biex jidher quddiem il-mulej u jibqa' hemm għal dejjem. U meta fatmitu, Anna tellet il-bina u magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, efa tqiq u żaq imbit, u marret bit-tfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu t-tifel quddiem Eli u qaltlu: nitolbok Sidi, daqskemm int ħaj, Sidi, jien dik il-marra li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lill-mulej. Għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej laqa t-talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien se nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej. U qiemu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Samuel sa minn xkunitu Assal minn wieġbu jintażel ħellin dawk biex li ikun jagħmlu dak f'darek qrib mulej. tal-mulej fit-tempju. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla l-ħaj. Ħennin dawk li jagħmlu f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħennin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom li għandhom għal qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju. Mulej, Alla tal-eżerċti, isma' talbi, għati widen Alla ta' Ġakob, ħares o Alla lejn it-tarka tagħna, ħares lejn is-sultan il-midluk tiegħek. Kemm fl-ewwel qari u fis-salm insibu l-aċċenn qawwi għat-tempju, il-post fejn jammar Alla. Imma San Ġwan fit-tieni qari fakkarna li aħna konsagrati bħala tempju ġdid lill-mulej u li għażilna għalih. Nisimgħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna u li Alla, imma x'se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla u kull ma nitolbu naqilgħuh minn għandu għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissiena hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina bl-Ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej.
iftħilna qalbna biex nifmu dak li jgħid ibnek. Is-silta li ser nisimgħu issa mill-Evanġelju skont San Luqa tinsab kważi fit-tarf tal-Vanġelju tal-infanzja kif jissejjaħ, jiġifieri dawk ir-rakkonti dwar it-twelid ta' Ġesu u t-tfulija tiegħu. Ġesu issa ta' 12 sena fit-tempju jgħallem lill-orrief għaliex hu liben ta' Alla fit-tempju isir it-tempju l-ġdid. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Ta' kull sena il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena telgħu wkoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet qabdu it-triq lura, imma jitfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu il-ġenituri tiegħu. Huma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fiċ-ċewħ fost qrabathom u n-nies li kienu jafuhom ma sabuhx. U għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u t-tweġibiet tiegħu. Kif rawh instamtu u ommu qaltlu, ibni, dan għaliex għamiltilna hekk. Ara, missierek u jien konna qegħdin infittxuk qalbna maqsuma. U hu qalilhom, u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jiena għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma fehmuhx. Mbagħad niżel magħhom u raġa' mar Nażaret u kien jobdihom. U ommu kienet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. U hekk Ġesu baqa' jikber fil-għerf, fis-snin u fil-grazzja, quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Nisimgħu issa l-omelija bir-riflessjoni tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni ta' dan il-ftuħ solenni tal-ġublew ordinarju iddedikat lit-tama fid-Djoċesi ta' Għawdex. Kemm ngħaddu minn qtieħ ta' qalb hux fil-familji tagħna. Kemm ngħaddu minn problemi u diffikultajiet. Naħseb li kull wieħed u kull waħda minna jista' jagħmel lista. Forsi uħud minna għaddejjin propju bħalissa minn dawn id-diffikultajiet. Il-qari tal-lum ippreżentalna wkoll persuni b'diffikultajiet, ippreżentalna lil Anna, il-mara ta' Elkana, imbagħad dak li kelli jkun Samwel, però dejn kellha problema kbira ma stax ikollha tfal. Hija problema li llum immissuha bidejna u niltaqgħu magħha l-ħin kollu. Id-diffikultà tal-isterilità. In-nuqqas ta' possibilità li jkollna tfal. U din toħloq toħta qalb fina, hekk jew le. Iltqajna mad-diffikultà ta' Ġuseppe u Marija. Dawn spiċċaw biex tilfu lil Ġesu kemm ġenituri jgħixu id-diffikultà tat-telfa tal-iben jew tal-bint b'diversi modi, mhux bil-forsa xi mowt, ma anki hekk ukoll. Jista' jkun hemm din l-esperjenza kif rekibsa fil-ħajja tal-mewt ta' iben jew ta' bint, imma mhux biss, wieħed jista' jitlef lil binti jew l-ibnu b'elf mod. Forsi għax dak li jkun jaqbad triq illi qatt ma ħolmu l-ġenituri tiegħu jew tagħha li kellhom jaqbdu. Forsi
għax kien hemm disgwejt, kien hemm konflitt u ma baqgħux jitkellmu flimkien. Forsi għax b'xi mod il-ġenitur, l-om jew il-missier jew it-tnejn għandhom l-inkwiet ma' wliedhom b'xi mod. Huma kollha sitwazzjonijiet li jħolqu fina biża', jħolqu fina tbatija, jħolqu fina qtuħ ta' qalb. Hemm imbagħad qtuħ ta' qalb marbut max-xogħol, mal-ħidma tagħna. Anki aħna s-saċerdoti, kultant jiġi mumenti li taqta' qalbek fil-ħidma tiegħek. Forsi tgħid tafsa tħabbar, tistieden u taħdem u tistinkaw il-frott għalmenu skont għajnejna, skont kif nikkalkulaw aħna jkun ftejt jew kultant xejn, ngħaddu minn mumenti ta' qtuħ ta' qalb. Illum f'din il-festa tal-familja qegħdin niftħu is-sena tal-ġublew tat-tama. X'jiġifieri? X'jiġifieri niftħu l-bieb tat-tama fil-ħajja tagħna. Nagħmlu sforz biex nibdew nittamaw iktar, nimpenjaw ruħna biex nafdaw iktar, nistinkaw, naħdmu nagħmlu xi ħaġa oħra ma' dak li diġà qegħdin nagħmlu biex jekk jista' jkun inkunu ottimistej, ma nkunux pessimistej. Xejn minn dan, xejn minn dan. It-tama fid-diffikultajiet kollha li semmejna, fid-diffikultajiet tal-ħajja tagħna, aktar milli jisforz, aktar milli jimpenn tagħna, don, rigal. Aħna nsejħula virtù. Imma l-virtù mhix sempliċement virtù għax hija attitudni tagħna, imma hija virtù l-ewwel qabel kollox bħal fidi u l-imħabba il-virtujiet teologali hija virtù l-ewwel għax huma doni rigali ta' Alla lina. X'inhu ma dawn il-virtujiet teologali, fidi ta' u imħabba? Huma sinjali li tmisshom bidejk, li tarawhom bajnejk tal-insara. Il-fidi, it-tama, s-sena tal-ġublew dedikata għat-tama u l-imħabba. Imma kif għadna kif edna mhumiex frott l-isforz tagħna, le, huma rigal ta' Alla. Imma x'inhi l-fidi, x'inhi t-tama, x'inhi l-imħabba? Huma marbutin ħafna flimkien il-fidi, t-tama u l-imħabba. L-fidi mhux li nemmnu f'Alla, mhux li nemmnu li Alla jeżisti, mhux dik il-fidi. Il-fidi mhux li nemmnu l-kredu, le mhux dik il-fidi, dik ukoll, però mhix dik biss. Il-fidi hu r-rigal u għaw l-qofol, għaw l-importanti, għax mingħajr il-fidi ma jistax ikollna t-tama. Il-fidi hu r-rigal tal-esperjenza tal-imħabba ta' Alla lina. Il-fidi hu din il-konvinzjoni, din l-esperjenza li aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna li Alla jħobb, mhux li aħna nħobbu lilu, le. Le, nkunu nisbaljaw jekk aħna naħsbu li l-fidi jgħid li aħna nħobbu lil Alla, le. Il-fidi jgħid l-esperjenza li aħna nġarbu f'ħajjitna li Alla jħobbna. Smajnieh lil San Ġwan fit-tieni qari tal-lum mill-ewwel ittra tiegħu sabiħa immens. Għalilna San Ġwan, intom ulijiet Alla. Intom ulijiet Alla. U Alla jkun missier ma jistax ma jħobbniex, però, illi din il-fidi illi Alla jħobbna ma tistax tibqa' sempliċement konvinzjoni tal-moħħ, ma tistax tibqa' sempliċement idea li kultant tiftakar fiha jew tinsija. Imma trid issejr għaġna waħda mal-ħajja tagħna. Trid issejr taħlita waħda mal-persuna tagħna. Jien frott tal-imħabba tal-Alla. Alla jħobbni l-ħin kollu. Din hi l-fidi. U jekk jien konvint, jekk jien għandi esperjenza ta' din l-imħabba li Alla għandu għalija, allura tiġi t-tama. X'inhi t-tama? Illi jiġri x'jiġri fil-ħajja hemm Alla jieħu ħsiebi. Mhux Alla se jieħu ħsiebi, mhux Alla se jipprovdi, mhux Alla se jirranġa le. Imma diġà waqt it-tbatija tiegħi, waqt l-inkwiet tiegħi, waqt il-problema tiegħi, waqt il-mart tiegħi, Alla qiegħed jieħu ħsiebi. Dak li għaddej minnu għalkemm ma nifhmux. Dak li għaddej minnu għalkemm ma nistax nagħtih sens.
dak li għaddej minnu għalkemm joħloq dbatija għalija għandu tifsira illi jagħtijielu Alla. Din hi t-tama. Għandu xi spjegazzjoni li jien bil-mod il-mod se naraf, se niskopri. Imma dejn tiġej daqskemm jien konvint li Alla jħobbni. Ħanġibu eżempju sempliċi mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Jekk missier illum hija l-festa tal-familja, jekk missier jew omm iħobbu tassew lil uliedhom u t-tifel jew it-tifla ta' 4 snin, 5 snin għandu esperjenza fit-tawl kontinwa ta' din il-kura, ta' dan il-ħsieb, dan il-konsern li l-ġenituri għandhom għalih għal dan it-tifel jew għal din it-tifla. Meta tiġri xi ħaġa, meta dak it-tifel jaqa', jew meta l-parents jirrabjaw, jeħduha mat-tifel jew mat-tifla, għalkemm dak il-ħin ikun mument ta' kriżi, ta' diffikultà, imma dak it-tifel dik it-tifla se jibqa' fi żgur, se jkellu s-sigurtà, is-sikurezza li l-imħabba tommu ta' missieru minkejja li marejt, minkejja li għaddej minn tbatija, minkejja li l-imħabba mhux se tonqos, li dawk qegħdin hemm, li dak li għandu se jgħaddi. Interessanti. L-imħabba tagħti din il-possibilità, l-imħabba ta' Alla lina jekk aħna nħossuha u ngħixuha tagħtina din il-kapaċità li ngħaddu qalb il-ħalel, li ngħaddu qalb il-mewġ, li ngħaddu qalb il-widien mudlama b'ċertezza, b'sikurezza. Iwa nixxejkjaw ftit, nittredu ftit, imma bażikament, profondament, fondamentalment aħna nibqgħu ċerti, nibqgħu konfidenti, nibqgħu nafdaw lil dak li jħobbna kontinwament. U l-virtù tal-imħabba marbuta mal-fidi u t-tama. Jekk jien inħossni maħbub minn Alla, allura ma nibqax iffissat u iffokat fuq innifsi. Ma nibqax iffissat u iffokat fuq il-problemi tiegħi biss bħalli kieku ma jeżisti ħadd iktar fid-dinja. Ma nibqax inkwetat biex nara x'se nagħmel ħalli l-oħrajn iħobbuni. Meta jien ma nħossnix maħbub, nispiċċa bħajti kollha nipprova nixtri b'kull mod l-imħabba. Kultant saħansitra billi nbieħ li l-nifsi, l-identità tiegħi, il-persuna tiegħi, il-konvinzjonijiet tiegħi. Jekk għandi din l-esperjenza tal-imħabba ta' Alla lija, allura nħares ukoll madwari. Anzi, l-ewwel qabel kollox, inkun iktar attent, sensibbli għal bżonnijiet tal-oħrajn. Il-fidi u t-tama u l-imħabba marbutin flimkien huma rigali, doni li Alla jagħtini. Ma kif nistgħu nikbru f'din l-esperjenza tat-tama? Kif nistgħu nikbru? Għax edna li mhumiex frott l-impenn tagħna, frott l-isforz tagħna, però nistgħu aħna b'xi mod noħolqu klima, noħolqu disponibilità fil-qalb tagħna biex dawn id-doni li Alla jrid jagħtina nilqgħuhom u ngħixuhom f'ħajjitna kejf. Interessanti, għax Ġesu għalkemm kien mitluf fil-Vanġelu tal-lum, għalkemm kien mitluf, kienu iktar mitlufin il-ġenituri tiegħu milli hu. Mhux hekk. Allhom għalfejn dan l-istorbju kollu. Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri, araw il-fidi li l-missier iħobbu, it-tama li għalkemm hu mitluf imma mhux mitluf. Mitlu fejn ommu missieru, ma jafux pensjatu rasu, mhux Ġesu. Kif nistgħu fina noħolqu disponibilità biex nilqgħu id-doni ir-rigali tal-fidi imma b'mod speċjali tat-tama u tal-imħabba kif? San Pawl għandu sentenza jgħid il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma. Nixtieq indawwara mingħajr ma nagħmel vjolenza fuq it-test ta' San Pawl, però nistgħu ngħidu it-tama tiġi mis-smieħ tal-kelma. Għandna bżonn nkunu iktar qrib tal-kelma tal-Alla. Mhux darba kultant, mhux darba kull nhar ta' ħadd, imma kontinwament il-ħin kollu. Il-kelma tal-Alla għandna bżonn nkunu mitħla tagħha, ħalli s-sejrej mitħla tagħna. Biex nibdew nirraġunaw skont din il-kelma. Da bħal min tmur f'pajjiż barrani u tittoqgħod hemm f'dal-pajjiż biex taħdem hemm. Għall-ewwel u xek, ma tkunx taf titkellem dik il-lingwa, jew forsi tkun taf biss mill-kotba. Imma meta intoqgħod hemm u titkellem u terġa' titkellem u jkollok bil-fors titkellem dik il-lingwa, jien tibda mhux biss titkellem dik il-lingwa ma taħseb b'dik il-lingwa.
Hija esperjenza li għamilna ħafna minna biex ma ngħidx il-koll. L-istess l-iskrittura. Meta aħna naqraw l-iskrittura u naqrawha spiss, aħna nibdew mhux biss nifhmu l-iskrittura, imma nibdew naħsbu bl-istejl bil-mod tal-iskrittura. U dejn toħloq fina l-konvinzjoni li aħna wlied Alla, kif tassew aħna jgħid San Ġwan, li aħna maħbubejn u toħloq fina it-tama, il-kelma tal-Alla. L-Ewkaristija. Mela l-ewwel mod ta' kif aħna ngħinu lil mulej inħejju fina fil-qalb tagħna post sabiħa tama, il-kelma tal-Alla. Ma nitilfux l-okkażjoni li nisimgħu il-kelma tal-Alla. Matul din is-sena li ġejja, mod speċjali, għaw diversi realtajiet fil-parroċċi tagħna, anki hawn fil-parroċċja tal-Katedral, ta' smieħ tal-kelma tal-Alla. Ja din il-kelma li trid timlina bit-tama. Imbagħad iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Ma ninsewx l-Ewkaristija. L-istess passjoni u mew ta' Ġesu iservu bħala għajn tal-ħajja. Għal kull wieħed u kull waħda minna. Dak li aħna bajnejn apparentement naraw traġiku, straġi, imma fil-fatt fih innifsu. Idu li hemm x'tam ikbar minn dejn. Għalhekk imxejna wara Ġesu kurċifies. Għax hu it-tama tagħna. Hu it-tama tagħna. U d-diesa, l-Ewkaristija, hi l-esperjenza tal-Kalvarju, l-esperjenza tal-għotja tiegħu minn fuq is-salib. Imma mhux biss hemm xi ħaġa oħra li rridu nieħdu ħsieb hija l-komunità nisranija. Hija l-imħabba ta' bejnietna, hija l-għaqda ta' bejnietna, hija l-komunikazzjoni, l-komunjoni, il-maħfra ta' bejnietna, relazzjonijiet iktar awtentiċi bejnietna. U ma dawn it-tlet modi ta' kif aħna nistgħu nħejju f'qalbna biex il-mulej ikun jista' jagħtina dan ir-rigal, din il-virtu tat-tama. U hekk jiġri li verament lil Ġesu insibuh. Verament Ġesu jinstab anki saħansitra fid-diffikultajiet il-kbar ta' ħajjitna. Verament ikollna is-serenità fil-qalb tagħna li tiġi mit-tama, mhux mill-ottimizmu, mhux minn kemm aħna nies pożittivi, imma minn kemm aħna konvinti li aħna qegħdin f'dak li hu tal-Missier, f'dak li hu ta' Alla. Kif qal Ġesu lil Marja u lil Ġuseppi, ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri. L-omelija ta' l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fil-Knisja Katedrali ta' Għawdex fejn il-lejla waqt din iċ-ċelebrazzjoni solenni qed jiftaħ il-ġublew tat-tama, l-ġublew ordinarju li nida l-Papa Franġisku u li l-Papa fetaħ f'San Pietru fil-lejl tal-Miliet. Il-lejla l-Isqof ta' Għawdex kif qed għamel l-Arċisqof tal-Ħinilu f'Malta qed jiftaħ uffiċjalment dan il-ġublew fid-Djoċesi ta' Għawdex. Dawn iż-żmien qaddis tal-Miliet Ġesu iktar inħarsu leħ tassew bħala it-tama waħdanija tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam il-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, isqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżis, min qiegħed it-tama tiegħu falla ma jitfixkel qatt. Ejjew nerfgħu it-talbit tagħna lejn il-mulej li sar bniedem u rrid ikun mill-qoħ mill-familja tal-bnedmin. Ħuti nitolbu għal Papa Franġisku, għal Knisja kollha biex il-mulej jisedda it-tama fil-qlub tal-insara kollha
u jagħtihom l-erf meħtieġ biex juru lill-bnedmin ir-raġuni tat-tama tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji kollha biex bil-għajnuna tal-mulej id-djar tagħhom isiru bħad-dar ta' Nazaret, post fejn il-kol jikbru fl-imħabba, fil-erf u fil-grazzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min għandu xi seta fid-dinja biex jaħdem bis-sieħ għal ġid tal-familji żgħar u foqra u biex iġib soluzzjonijiet ġusti għal persuni mwarba u bla dinjità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha b'qalbhom maqtuwa u li qed ibatu biex ikollhom il-kuraġġ ifittxu lil Ġesu, l-għajnuna tal-aħwa biex isibuh u l-faraġ li jankraw miegħu it-tama tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina li qed niċċelebraw il-ftuħ tal-ġublew tat-tama biex nimxu dejjem il-qudiem fil-pellegrinaġġ tagħna lejn is-saltna bis-saħħa tal-Ewkaristija, tal-kelma tal-Alla u tal-komunità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu Kristu, tama waħdanija tagħna l-bnedmin, ilqa dawn it-talbit tagħna. Palma intrid tgħix f'dar ta' familja tal-bnedmin, għati lilna wkoll post fid-dar tiegħek fis-sema. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mal-offerti tal-ħobs u l-imbit, nofru wkoll il-ħajja tal-familja tagħna sabiex jintrabtu dejjem u f'kollox ma' Ġesu it-tama tagħna. Waqt li jitresqu l-offerti lejn l-altar inkantaw flimkien. Iġbija tal-familja mqazza li tippreżenta l-Knisja llum il-ħadd fuq il-miliet fil-liturġija tagħha jitassew mudell ta' tama għal poplu Nisrani. Il-familja mhux perfetta, daqskemm il-familja illi timxi skont id-dawl tal-kelma ta' Alla. Kif semma l-isqofromelija tiegħu il-kelma ta' Alla hija tassew għajn u għajnuna għat-tama tagħna. Ejjew aħna wkoll nagħtu widden għal din il-kelma illi saret laħam fil-persuna ta' Ġesu Kristu, iċ-ċelebrazzjoni tal-inkarnazzjoni tiegħu illi qegħdin tassew nifirħu bija f'dawn il-jiem tal-miliet tkun sors u ispirazzjoni għat-tama tagħna f'dawn il-jiem u matul il-ġublew u tul ħajjitna kollha. Tifraħ il-qtajja tal-anġli għax feġġet għal bnedmin is-salvazzjoni ta' dejjem. Tifraħ id-dinja kollha bil-miġja ta' Ġesu Kristu il-Messija li twilet tarbija f'qajra f'Betlem imma li jgħix magħna għal dejjem u tassew li Manuel Alla magħna fil-Knisja tiegħu, fil-kelma tiegħu,
fl-Ewkaristija, f'dan il-ġublew li huwa tassew aħbar tajba, sena ta' Nitolbuti grazzja biex tal-Mulej. is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek Mulej is-sagrifiċċju tal-paċi tagħna miegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li għat-talb tal-Verġni Ommalla u ta' San Ġusepp twettaq il-familji tagħna fil-grazzja tiegħek u sliem bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nissuħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnih fostna bħala bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni u imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġġarraf, iġedded u jsaħħaħ il-ħolqien kollu, ireġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-saltna tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull qudusija, għattess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu, imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddis ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof ta' Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, partikolarment il-benefatturi ta' dan il-katedral, Gian Giuigi u Margherita Merċieqa, Marija Spiru u Dr. Michael Grek, Emanuel u Lilien Magro, Joseph u Ursula Mikallef, Raymond Bajjada u Giuseppa Gallia u Censu Cordina. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn.
Dan hu l-ħaruf tagħna, dan hu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. F'dan il-mument ta' tqarbin imqaddes Nippreparaw li għal-benefiċċju nafusna ta'kom illi tinsabu segwu din ix-xandira mid-djar ta'kom, speċjalment dawk fostkom morda u anzjani li ma tistgħux titqarbnu għal xi raġuni jew oħra, ejjew flimkien nagħmlu t-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna. Ġesu Kristu, it-tieni persuna ta' Trinità qaddisa, jinkarna fostna l-bnedmin isir wieħed minna bħalna f'kollox minn barra dnub biex jurina kemm tassew Alla u qrib tagħna l-bnedmin. L-innu tal-ġublew fost l-oħrajn jgħid: għajnejk erfa' floli itfa' ħarstek, Alla magħna ġiel ħelsin jurik, tal-Etern fi żmien fittex il-passi, bniedem sar il-Verb sabiex jifdik. Konvinti minn din il-verità illi Alla sar bniedem biex jifdina, biex jurina kemm kbira l-imħabba tiegħu għalina, ejjew nożżu l-imħabba ta' Alla dik li tkellem fuqha San Ġwan fit-tieni qari, għaliex aħna il-familja tiegħu, aħna tassew parti minn din il-familja mqazza. Ma' Giuseppi, ma' Marija, ejjew nożżu llum lil Ġesu tarbija, dak illi irid jimmatura fil-ħajja tagħna biex tassew inkunu pellegrini tat-tama tiegħu fid-dinja li tant għandha bżonn kelma ta' mħabba, ta' kuraġġ. Infakrukom illi dinja xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta f'Għawdex fejn qed inwaslulkom il-ftuħ solenni tal-Ġublew tat-Tama, il-Ġublew 2025 bit-tema Pellegrini tat-Tama, illi il-Papa Franġisku fetaħ fil-lejl tal-Milied bil-ftuħ tal-Porta Santa fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan u li issa llum fil-festa tal-Familja Mqazza qiegħed jinfetaħ fid-djoċesijiet kollha ta' madwar id-dinja.
qiegħda titqassam lil dawk preżenti fil-Katedral Santa bit-talba uffiċjali tal-Ġublew, talba illi bħal fil-każ tal-innu tal-Ġublew li smajna fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni ġiet ukoll tradotta fil-lingwa tagħna sabiex matul din is-sena ġubilari illi tkompli sal-Epifanija tas-sena 2026 aħna nkunu nistgħu nitolbu sabiex ninaqdu bħala knisja waħda fid-dinja li qed tiċċelebra din is-sena imqazza. Anki jekk minn Malta jew Għawdex u ma mmorrux Ruma nistgħu nieħdu sehem f'dan il-ġublew. Missierna li inti fis-smawiet, għamel li l-fidi li tajtna b'don f'Ġesu Kristu ibnek uħuna u l-fjamma tal-imħabba imsawba fi qlubna mill-Ispirtu Santu jaqanqlu fina it-tama ħinja fil-miġja ta' saltnatek. Ħalli il-grazzja tiegħek tibdilna fi bdiewa ħawtiela taż-żerrija tal-Vanġelu li jittella l-għaċna tal-umanità u tal-ħolqien kollu fl-istennija fiduċjuża ta' smawiet ġodda u ġdida meta meluba s-setat tal-ħażen tfeċċa l dejjem il-glorja tiegħek. Ħatħeġġeġ il-grazzja tal-ġublew mill-ġdid fina, pellegrini tat-tama, ix-xenqa għal-ġid tas-sema u x-xerret fuq id-dinja kollha il-ferħ u l-paċi tal-feddej tagħna. Lilek għall-ambirek għal dejjem kull ġieħu glorja f'kull żmien. Amen. Nitolbu. Missier l-aktar ħanin inti tajjixna bis-sagramenti tas-sema. Għammel li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-familja mqazza biex wara t-taħbejt ta' din id-dinja nissieħbu magħha fil-ġenna bi Kristu Sidna. Permettu li nroddilkom ħajr li parteċipajtu għal din l-Ewkaristija fil-ftuħ tal-Ġublew. Nirringrazzja lill kapitlu tal-Katedral li qiegħed hawnhekk il-lejla u lis-saċerdoti l-oħra l-lewm il-ħadd is-saċerdoti jkunu ħafna impenjati għalhekk napprezza immens il-fatt li irnexxielkom tiġu u tieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni. Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom alla lista kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-kor jagħlaq din il-liturġija solenni tal-lejla bil-kant tal-Adeste Fidelis, ninġabru jansara, innu tant sabiħ, antik u għażiż għal dawn il-festi tal-miliet. Il-lejla din iċ-ċelebrazzjoni mhux biss kellha it-toma tal-festa tal-miliet, imma wkoll toma ta' ferħ solenni fil-ftuħ tal-Ġublew. Il-Ġublew 2025 Pellegrini tat-tama. L-Isqof Anton Tewma flimkien mal-poplu kollu ta' Alla fetaħ din is-sena mqazza fil-Knisja Lokali tagħna fid-Djoċesi ta' Għawdex permezz ta' din il-Qudiesa. Infakkarkom li tistgħu tiksbu ħafna aktar tarif dwar il-Ġublew u kif ukoll tagħmlu użu mid-diversi servizzi li tagħti l-Knisja f'Malta u f'Għawdex imma wkoll tistgħu tagħmlu il-pellegrinaġġ u tgħaddu mill-bib imqaddes f'Ruma billi taċċessaw is-sit uffiċjali tal-Ġublew f'Malta u f'Għawdex ġublew.mt. Min-naħa tiegħi nixtieq nirringrazzja ħafna lil dawk li għamlu din ix-xandira possibbli, grazzi partikolari lit-tekniċi tagħna ta' Radio Katedral Online TV, anki permezz tagħhom stajna nwaslulkom mhux biss ix-xandira mill-Knisja Katedrali imma wkoll fuq barra fejn bdiet iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla mill-Knisja ta' Santa Barbara ma' ġenb il-Knisja Katedrali. Grazzi illi segwejtuna, nixtiequlkom il-kumplament tal-festi tajba ta' dan il-miliet imqaddes
u nistednukom tinaqdu magħna għal aktar xandiriet fil-jiem li ġejjin fejn inkomplu ċelebraw il-festi marbuta ma' Marija Alla u l-Epifanija. Min-naħa tiegħi jiena Francesco Piottart insellmilkom u mill-ġdid awguri għal dan il-ġublew tat-tama.